Kif, kemm u meta? Kienu dawn il-mistoqsijiet li ma kienx kapaċi jwieġeb għal iktar minn darba il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li matula preżenta dokument ta' qabel il-baġġett tal-Partit Nazzjonalista. Dokument li reġa' ikkonferma kif il-mira tal-Partit Nazzjonalista hemm ħaddiema fis-settur pubbliku li qed jarhom żejda. Jista' jkun li forsi ġo ċerti setturi ġo ċertu entitajiet għandek in-nies żejda. Filwaqt li l-prinċipju huwa ċar, De Marco lura milli jagħti dettalji. Fil-fatt anke meta mistoqsi dwar li ma huma s-servizzi pubbliċi li jrid jipprivatizza ma ta' ebda tweġiba. Ejja naraw daqsxejn, servizzi jistgħu jiġu privatizzati. Filwaqt li jissemmew proposti li diġà għamel il-gvern bħal żieda fil-pensjonijiet, il-partit li deskriva Ross fil-kontijiet bħala Alice in Wonderland qal li għandhom jerġgħu jorħsu. Iżda b'kemm u meta? Saħna li ngħidu li għandhom jorsu. Kemm għandhom jorsu, inkunu preżuntużi, jekk naqbdu ngħidulkom, għandhom jorsu 5%, 10%, 7% jew 20%. L-unika ħaġa li konferma De Marco hija l-prezz jilab ma' dak internazzjonali taż-żejt. Għalkemm kienu bosta drabi fejn De Marco ma kellux tweġiba ċara l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, kien hemm okkażjoni waħda meta kien ċar. Ikunx ikun fih il-baġit li se jippreżenta l-Gvern, il-Partit Nazzjonalista jivvota kontrih. Il-partit f'oppożizzjoni ma jistax jivvota favur.